Kemm għandna sabiħ madwarna. Jekk naħsbu ftit naraw kemm għandna għaliex inħobbu lil Alla li tagħna l-ħajja u li jieħu ħsiebna kull ħin. Il-ħajja fiha ħafna affarijiet sbieħ. Imma xi drabi ħafna tfal jinsew dan kollu għax ikunu f'saħħithom, jiġru u jaqbżu ferħanin. Jindunaw kemm hu sabiħ li jistgħu jaqraw, jistudjaw, jilagħbu u jiċċajtaw meta ikun hemm ġranet li fihom ikunu morda jew meta jweġġaw. Fost it-tfal, l-aktar li jistgħu jgħidulna kemm hu sabiħ li jkollok is-saħħa huma dawk it-tfal li qed ibatu minn xi mard fit-tul jew li forsi diffiċli li jkunu b'saħħithom. Hekk għalmitna tifla ta' 9 snin. Kienet qed tilgħab waħedha, titfa' il-ballun mal-ħajt fil-ġnien tad-dar u terġa' tilqgħu. Semat il-ħoss tal-banda, il-banda tar-raħal. Tal-banda libsin sabiħ, kollha bil-beritta kienu mexjin dritti fit-triq ta' fejn toqgħod it-tifla. It-tifla fetħet il-bieb tal-ġnien u marret tiġri fit-triq biex tara l-banda. Ma ndunatx li kienet ġejja karozza l fuqha. Tal-karozza żamm il-brejk bis-saħħa. It-tifla waqgħet fl-art għax kienet laqti tal-karozza. Ħaduha l-isptar u daħħluha ħdejn it-tabib. Il-mama u l-papa stennew sakemm joħroġ it-tabib u jgħidilhom li dalwaqt jgħaddilha. Imma kellhom jgħaddu xi ġimgħat sakemm setgħet tmur lura d-dar. Kif ħarġet mill-isptar bdiet tinduna kemm hu sabiħ li tkun b'saħħtek, kemm hu sabiħ meta filgħodu tiġi omma ma' ġenba biex tqajjimha. Bdiet tieħu gost li tqum bil-ġirja, ferħana li tista' tmur mill-ġdid l-iskola. It-tfal ħbieb tagħha wkoll qalu grazzi lil Ġesu talli t-tifla fieqet għal kollox wara li tajrita il-karozza. Qalu grazzi lil Ġesu wkoll li issa t-tifla saret iktar bil-għaqal, ma tgergirx, tgħid iżjed grazzi u tagħmel kollox aħjar. It-tagħlima tal-istorja. Kif tinbidel il-ħajja tagħna meta nindunaw bil-ħafna sabiħ li hawn madwarna. Ma nibqgħux ingergru iktar għal xejn b'xejn. Nibdew nagħmlu dmirna bil-ferħ, nobdu mill-ewwel, nistudjaw bil-qalb u hekk immorru aħjar fl-iskola. Ma nfallux id-dottrina u nibdew niltaqgħu ma' Ġesu iktar spiss fil-qudies u fil-qrar. Nagħmlu kuntenti lill-ġenituri u lit-teachers li żgur jieħdu gost bil-bidla li tkun saret fina.